الفرج نصاحب اسمع طالبنا تاريس شلين بيتنا ينزل فدينا ردي لنا الهنسين يا فينا بشوفنا بلحكية تعيش الحياة من سينا مسلمين. فلسم tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-ewwel nett tiżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum is-6 ta' Diċembru il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Nikola Isqof. San Nikola kien isqof minn Mira f'Liċja illum fit-Turkija. Ħasem fil-Konċilju ta' Niċea fis-seklu 4 kontra l-Arjani li kienu jiġħdu d-divinità ta' Kristu, jiġifieri li Ġesu huwa Alla. Miet għal nofs is-seklu 4 u mweġġaħ fil-Knisja kollha l-aktar mis-seklu 10 l-hawn. Dan jissejjaħ ukoll San Nikola ta' Bari għaliex il-fdalijiet tiegħu kienu mbagħad ġew trasferiti minn Mira għal Bari. Huwa għaddejs importanti ħafna x'forsi ftit jafu li huwa l-oriġini ta' dak li aħna nsejħulu l-Father Christmas u x'hekk sewwa kien isqof li jagħmel ħafna karità u għalhekk u x'hekk fil-dan iż-żmien sabiħ tal-avvent tal-miliet kemm importanti li mhux nirċievu r-rigali aħna biss u nagħtu r-rigali lil min jagħtina r-rigali, iżda naħsbu wkoll fil-foqra u f'dawk li m'għandhom xejn, għax propju l-miliet dak irid ifakkarna li l-ikbar rigal tawunna Alla meta tagħna lill-ibnu u x'hekk eżisħutu tawunna għall-ebda mertu tagħna u aħna ma nistgħu nagħtuh xejn lura lil Alla. Li nistgħu nagħmlu biss huwa li nħobbu lil xulxejn u ngħinu lil xulxejn u ngħinu lil foqra u l dawk li huma neqsin minn kollox. Jew għalhekk nitħejjew għal dil-quddies eżisħuti billi fi skit ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna, mod speċjali għal kemm drabi f'ħajjitna ma ħsibniex minnu inqas ix-xurtjat minnha. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħuna Leli Grima. Nitolbu. Miċ-ċokun tagħna Mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex bit-talt tal-isqof San Nikola tħarisna minn kull tiġrejb u tmexxina bla tfixkejl lejn is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Farġu il-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kellmu lil qalb Ġerusalemm u wejdula li jintemm il-jasar tagħha, tħallset ħżunitha, ħadet mingħand il-mulej darbtejn għal dnubietha kollha. Leħen jgħajjat, ħejju it-triq għall-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradan kull wiet u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat u tfeċċ il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jarawha il-koll f'daqqa għax fom il-mulej tkellem. U leħen qal, għajat u jien wieġibt, x'ngħajat, għedt kull bniedem ħaxix u żbiħitu bħal wart ir-raba.
jinxef il-ħaxix, jitbiel il-ward, meta minn fuqhom jgħaddi nifs il-mulej. Bħal ħaxix il-poplu, il-ħaxix jinxef u l-ward jitbiel, iżda il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li jġib il-bxara tajba lil Sijon. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar tajba lil Ġerusalem. Għajat la tibżax, ejt lill-bliet ta' Ġuda, hawn hu Alla tagħkom, hawn hu Sidi il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' drihom, hawn hu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħarraj li jira l-merħla tiegħu, bidrijow jiġmaħħa u l-ħrief jihdanu jarfaħħom u n-naċi reddew bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej jisaltan, u li jiġġudika il-poplu bis-sewwa. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Ħajfirħu s-smawiet u titenna l-art, ħajħabbar il-baħar u kull ma fih, ħajifraħ ir-raba u kull ma fih, u jannu bil-ferq is-siġar kollha tal-bosk. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-poplu bis-sewwa tiegħu. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Jekk ġobkom qumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jum il-mulej u fil-qrib u jiġi biex isalvana. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: intom x'jidrilkom jekk wieħed raġel ikollu mitnaġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq il-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfetlu u jekk jirnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ iktar bija milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smawiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb li għalina li nieħdu sem fil-quddiesa ta' kuljum jew kważi ta' kuljum xi ħaġa sabiħa immens eżisħuti, mod speċjali f'dawn iż-żminijiet ngħidulhom żminijiet speċjali bħal l-Avvent u l-miliet minn il-miliet ir-Randan u żmien il-Għid. Il-liturġija tal-kelma eżisħuti ġifieri l-kelma talla fil-quddiesa toffrilna mixja sabiħa immens. U żgur li ntbaħtu li qed nisimgħu ħafna ta' sikwejt l-ewwel qari kuljum sissanzi mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Il-ktieb tal-Profeta Iżajija inqasam fi 3 biċċiet. U x'hekk l-ewwel parti tiegħu huwa ktieb pjuttost twejl fl-Iskrittura mqazza, tinsewx li l-Bibja u x'hekk l-Iskrittura mqazzija ġabra ta' kutba, 73 ktieb, għandna 46 tat-Testament il-Qadim
u 27 tat-Testament il-ġdid. Ovvjament, l-ewwel 4 tat-Testament il-ġdid huma l-Evanġelji u hekk l-iktar part importanti tal-Bibja għalina. Iżajja fit-Testament il-qadim huwa profeta, x'aktarx huwa iżjed minn profeta wieħed li mbagħad inġabar taħt l-isem ta' Iżajja li żvolġa l-missjoni tiegħu l-ewwel parti tal-ktieb x'aktarx qabel l-eżilju tal-poplu tal-Alla tas-sena 587, it-tieni parti fi żmien l-eżilju u t-tielet parti fit-tmiem l-eżilju jew wara l-eżilju. Il-parti tan-nofs li l-aktar qed nisimgħu minnha interessanti seħħet waqt l-eżilju. Il-poplu kien għadda minn esperjenza iebsa ħafna meta is-super power biex ngħidu hekk ta' dak iż-żmien, il-Babilonja kien attakkat lil poplu tal-Alla, din is-saltna żgħira tal-Ġudea jew Ġuda u qerditha u hekk qatlet ħafna Lut u l-oħrajn ġew mkaxkra fl-eżilju. U ovvjament jistgħu jagħmlu dawn il-ftit Lut eżiljati l-bogħod minn pajjiżhom u hekk bdew jaqtgħu qalbhom u Alla bagħat lil dan il-profeta biex ma jaqtgħux qalbhom. Forsi ma tkunx taf laqas tintebaħx huwa kliem mimli fer ħanejdu hekk, ara farġu l-poplu tiegħi jgħid il-mulej, kelmu lill-qalb ta' Ġerusalemm wejdula l-intemm il-jasar tagħha, araw. Qed jagħmlilhom koraġġ biex ma jaqtgħux qalbhom, il-mulej għad iżurhom u għad jeħlishom mill-jasar. Mhux hekk. U allura x'ifisser għalina dal-kliem sabiħ? Kien qogħdu naħsbu ftit, eżis ħuti, aħna wkoll ninsabu f'jasarta. Mhux jasar estern. Fid-dinja tagħna tal-punent forsi hawn libertà esterna kemm trid, forsi żejjed ukoll. Però x'ngħidu għal qalb il-bniedem eżis ħuti? Naħseb li forsi qatt iżjed minn dan iż-żmien qalb il-bniedem ma kienet imjassra. Ejjew naraw l-addictions, il-vizzji ta' żmienna mhux jasar u jasar naħseb ħafna għar minn dak li ġarrab il-poplu tal-Alla mbijet minn Alla, eżis ħuti. Huwa jasar li jagħmlek skjaf tiegħek innifsek. Wara kollox huwa sinjal ta' x'jagħmel minna d-dnub ta'. Eżis ħuti d-dnub jassarna ta'. Ara ma jkunx hawn xi ħadd jaħseb li fid-dnub hemm xi ħaġa sabiħa. Illum tisma' kultant ċertu bluwa anke fuq l-internet. Id-dnub huwa l-ikbar għadu tagħna. Araw il-problemi l hawn madwarna fid-dinja. Fil-għerq tagħhom u x'dejjem hemm id-dnub, eżis ħuti. U l-mulej hekk ġej biex isalvana mid-dnub. Però l-mulej it-triq tiegħu jimxija kollha ikun jonqos pass wieħed biss biex iseħħ dan il-ħelsien li nħalluh. Għax Alla ħalaqna liberi eżis ħuti u ma jistax imponi ruħu fuqna. Alla ma jistax iġalek tagħmel dak li ma tridx. U allura dak hu l-iskop tal-avvent. Biex nintebħu b'din il-grazzja kbira tal-Alla u biex l-Alla nħalluh niftħulu qalbna u nħalluh iwettaq il-missjoni tiegħu fina. Dik il-missjoni li teħudna lura l-poplu tal-Alla 49 sena wara li mar fl-eżilju ġarra l-impossibbli. Alla bat lil Ċiru, is-sultan tal-Persjani, super power oħra, li rebaħ lil Babiloniżi, daqshekk m'hemm xejn speċjali, kienu jsiru ħafna dan l-affarijiet fl-antik, sfortunatament anke fi żmienna. Mhux tal-li hekk, tal-li x'ħanrebħilhom lil Lut tom libertà li jmorru lura f'pajjiżhom u jerġgħu jibnu pajjiżhom. U allura Ċiru sar simbolu qawwi ħafna ta' Ġesu, ta' dan is-sultan pagan li sar is-simbolu ta' Ġesu li jiġi fid-dinja biex jeħlisna minn l-ar forma ta' jasar. U l-mulej mhux biss ġie, ħan iċċelebraw it-tifkira b'solennità l-aktar kbira tal-mulej li ġie. Il-mulej mhux biss saħat irid jiġi eżis ħuti fl-aħħar taż-żmien, imma l-mulej irid jiġi issa. Ngħidula l-miġja tan-nofs. Irid jiġi fil-qalb tagħna, irid jiġi fil-qalb tiegħek. Irid jaħlisna għax iħobbna b'imħabba kbira. Mhux dak hu s-sens tal-Evanġelju tal-lum dil-parabola li qalilna Ġesu kemm sabiħa eżis ħuti. Kemm għandna bżonn niftakruha, eżis ħuti, ma ninsewiex
li kull wieħed u waħda minna kultant ħrabnielu l-mulej, kultant fittixna d-dinja, doqna d-dnub, doqna forsi anke l-vizzju. Issa se nagħmlu? Ħanħalluh il-mulej jisibna, se nħalluh jerfana fuq spalleħ, se nħalluh jerġa' jieħodna lura eżis ħuti, u x'hekk jerġa' jieħodna lura fil-maqjel tiegħu ħanejdu hekk, fl-erejjex tiegħu, jieħodna lura fil-merat tiegħu kif jgħidilna s-Salm 22 jew 23 il-mulej u r-raj tiegħi. U għalhekk dan għandna bżonn nitolbuh il-mulej illum fil-festa dan l-isqof San Nikola li sal-lum daqshekk snin wara 1700 sena wara ħajtu għadu tant jissemma. Hekk għandna bżonn nagħmlu aħna l-insar eżis ħuti. Inħallu lill-mulej imissilna qalbna bil-grazzja tiegħu li milijinna bl-imħabba, jerfana fuq spalleħ, induqu l-imħabba tiegħu għax hija l-isbaħ ħaġa tal-ħajja Il-kollega aħna fittixna xi darba jew oħra il-ferħ tad-dinja u l-koll esperjenzajna li l-ferħ tad-dinja jdum ftejt u jgħaddi u jisfuma fix-xejn. U għal-ferħ li jagħtina Ġesu biss huwa ferħ li jagħti sens lill-ħajja, eżis ħuti. Ejjew għalhekk eżis ħuti f'da żmien sabiħ. Issa qed joqrob, kull ma jmur qed joqrob il-festa għażiża tal-miliet, inħalluh il-mulej jidewwaqna l-imħabba tiegħu. Għax din hija l-pedament tal-fidi tagħna. Nistaqsi li l-nifsi, u jien staqsi lilek innifsi, kemm jien konvint li l-mulej jħobbni. Dnibt kemm dnibt u għamilt x'għamilt f'ħajti, il-mulej għandu mħabba bla qies lejja. U meta induq jien l-imħabba tiegħu, inħallih idewwaqni l-imħabba tiegħu, hemmhekk allura issir dik il-bidla straordinarja f'ħajti. Nerġa' lura mill-eżilju tiegħi u nibda ngħix fid-dar tal-mulej, fl-amara tal-mulej, nibda ngħix fl-imħabba tal-mulej. Jien u permezz tiegħi l-mulej rid iwassala għand ħafna oħrajn, kif kien tant tajjeb jagħmel San Nikola l-isqof ta' Mira. Kjoġobkom nqummu bil-wieqfa. F'dawn il-ġranet li fihom bħeġġa kbira qed inħejju ruħna għall-miġja ta' Ġesu fostna fil-miliet, nitolbu l-Alla biex bit-talb ta' San Nikola jeħlisna minn kull tiġrejb u jmexxina fit-triq tas-salvazzjoni. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek u tħallija qatt nieqsa minn rajja qaddisa li bħal San Nikola ikunu kollox għal kulħadd, ħajjirbħu l-ħafna għal Kristu, nitolbu. Ħares il-poplu tiegħek illum minn kull tagħlim qarrieqi li qed jeddet il-fidi nisranija kif ħarist l-insara ta' żmien Nikola u żammejthom sħaħ fil-fidi, nitolbu. Għati lill-qaddej tiegħek ħuna leli grima u lil ħutna mejtin kollha il-fidwa sħiħa fir-ruħ u l-ġisem fis-saltna tiegħek ta' dejjem, nitolbu. Wettaqna bil-grazzja tiegħek ħanibqgħu dejjem nożżu l-fidi nisranija li b'tant ħeġġa San Nikola għallem tul ħajtu kollha, nitolbu. Għamel li l-mnektejn u l-imġarbejn ta' żminijietna isibu dak il-faraġġ u dik il-għajnuna li San Nikola kellu għall-imsejknejn ta' żmienu, nitolbu. Inkomplu lill-mulej nitolbuh, ngħidulu l-ewwel grazzi għax-xita li tagħna u nitolbuh jagħtina xita tal-art, xita li jartna tant teħtieġ. Nitolbuh ukoll eżis ħuti għal paċi f'dawk il-postijiet fid-dinja fejn hemm tant inkwiet l-Ukrajina, is-Sirja, l-Yemen u pajjiżi oħrajn, eżis ħuti. Nitolbuh għal l-għaqda f'pajjiżna u biex ħarisna mill-abort, eżis ħuti din il-ħaġa dan id-delitt tant ikraħ li sfortunatament fid-dinja ta' żmienna daħal bħala dritt. Xi ħaġa li n-nisrani qatt ma jista' jaċċetta, eżis ħuti, nitolbu imma li nibqgħu nħobbu nirrispettaw il-xulxejn mingħajr u xekk inkwiet bejnietna. Insellmu minn qalbna lil dawk li jsegwu dil-quddiesa fuq it-televiġini u fuq mezzi oħra, eżis ħuti, l-emigranti tagħna, insellmu lill-anzjani, il-murda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli u dawk kollha li qalbhom hija mħeġġa bħalissa għall-messaġġ tal-mulej u xekk
dawk li għandhom bżonn tat-talb. Fiskiet ejjew il-kol kemm aħna lil Mulej nofrulu it-talba tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, ilqa' t-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem faqda sħiħa miegħek bil-ħidma ta' dawk li inti ssejjaħ biex bħal San Nikola ikunu rajja u assisa ta' ruħna bi Kristu Siedna. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek Mulej ħares lejn l-offerti li qiegħdna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira ta' San Nikola u xerret fuqna l-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwint Mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum nitolbu għar-ruħuna Leli Grima. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Nikola u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq lejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Tron tas
Eżis ħuti kemm għandna tassew għax ngħidulu grazzi lil Mulej għal din l-Ewkaristija fil-bidu tal-jum inqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Inġedditna Mulej bil-misteri qaddisa bl-umiltà kollha nitolbu l-grazzja tiegħek li nsiru nixbħu lil San Nikola billi nistqarru bil-ħerqa kull ma emmen u nimxu fuq it-tagħlim tiegħu bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.